Tlesta r-restawr ta' 15 il-proġett kulturali f'Għawdex illi waslu għat-twaqqif ta' Heritage Trail reliġjuża. Il-proġetti li saru fl-aħħar 5 snin huma kollha fuq proprjetà tal-Knisja u li kienu jinkludu fost l-oħrajn ir-restawr ta' pitturi u organi fil-Bażilika tal-Arb, restawr ta' pitturi fil-Katedral tal-Ossunta u fil-Bażilika ta' San Ġorġ fil-Belt Vittoria u r-restawr minn barra tal-Knisja Parrokjali ta' San Ġusepp fil-Qala, ta' Nazzareno fix-Xara u ta' San Pawl Nawfragu f'Mars Alforn. L-aħħar parti tal-proġett kienet tinkludi l-ewwel Heritage Trail ta' Turiżmu Reliġjuż f'Għawdex li ħajġi reklamat ukoll barra minn Xtutina. Il-koordinatur tal-proġett Noli Formosa spjega li din l-okkażjoni timmarka l-aħħar fażi fil-proġett li sar minn Assoċjazzjoni Kura li matulhom diversi lokalitajiet gawdew minn fondi Ewropej sabiex sar restawr fuq patrimonju li appartieni għal parroċċi, knejjes u ċentri li qegħdin f'Għawdex. Permezz ta' dan il-proġett illum it-turist jista' jiġi Għawdex u permezz ukoll tad-diversi siti elettroniċi ikun jista' jsegwi mhux biss dak li sar imma wkoll il-diversi knejjes sbieħ illi għandna imxerdin ma' Għawdex. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Kurja ta' Għawdex, Anthony Bezzina, qal illi għad-Djoċesi ta' Għawdex din l-okkażjoni hija importanti għaliex permezz l-Assoċjazzjoni Kura qed talaq proġett kofinanzjat minn fondi Ewropej għal ġenerazzjonijiet futuri. Tama li proġetti oħra simili fil-futur nkun nistgħu niffaċċjawhom biċċna minn quddiem għax nafu li ħajkunu żgur ta' ġid għall-poplu u l-Knisja hija obbligata li dan tgħaddih lil ta' warajna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej, Chris Bonnet, qal il-Gvern jappoġġa l-investimenti fil-wirt kulturali sabiex ikunu żviluppati l-iktar l-assi nazzjonali ta' pajjiżna fis-sosten tal-iżvilupp tan-negozju u t-tisjih tal-industrija turistika li hija waħda mill-muturi ewlenin fl-ekonomija. Dal-proġetti swew 2,224,000 euro b'1,700,000 euro minnhom tħallsu mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali.